Matul is-sena li għaddiet kienu 18 il-persuni illi mietu f'inċidenti ta' traffiku fatalità inqas mill-2017. Dan kien konfermat minn ċifri li ħarġu mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Id-dejta tal-NSO turi li fl-aħħar kwart tas-sena li għaddiet l-inċidenti fit-toroq tagħna żdiedu b'1.8% meta mqabbel mal-2017. B'kollox fl-aħħar 3 xhur tas-sena kien hemm 3512 l-inċident. Iżda meta wieħed iħares lejn sena sħiħa kien hemm tnaqqis fin-numru ta' inċidenti. Dan għaliex b'kollox fl-2018 bħala sena sħiħa kien hemm 14,378 inċident ta' traffiku. Minn dawn l-akbar ammont ta' inċidenti seħħu f'Birkirkara. L-istatistikaturi illi fi kwart mill-każi kien hemm muturi involuti, iżda l-maġġoranza jibqgħu każijiet fejn ikollok ħabta li tinvolvi karozza. F'Għawdex biss fl-2018 kien hemm 844 inċident ta' traffiku.